Minkejja l-ikbar telfa elettorali fl-istorja politika riċenti ta' pajjiżna, il-Partit Nazzjonalista ikkonferma illi mhuwiex interessat li jagħmel rapport tat-telfa. Kelliem tal-Partit Nazzjonalista qal ma' The Malta Independent illi m'hemmx bżonn il-partit jagħmel rapport kull darba li jitlef elezzjoni ġenerali. Dan minkejja l-Partit Nazzjonalista li kien tilef b'35,107 voti fl-2008 kompla jfalli u jkabbar id-distak fl-elezzjoni tal-2017 b'differenza ta' 35,280 vot mill-Partit Laburista. L-istess gazzetta rrappurtat kif qabel din il-konferma Simon Busuttil kien diġà għamilha ċara li kien determinat li m'hemmx bżonn ta' rapport tat-telfa għaliex il-partit kien diġà identifika l-imżbalji saru fl-aħħar kampanja elettorali. Għalkemm għal uħud din id-deċiżjoni ma kienx sorpriża fid-dawl li l-aħħar rapport li sar tħalla fuq l-iskaffa. Ir-rapport tat-telfa magħmul minn kummissjoni appuntata kienet identifikat lista ta' żbalji illi telfu d-elezzjoni lill-Partit Nazzjonalista fl-2008. B'uħud mir-raġunijiet kienu l-kampanja elettorali negattiva, il-perċezzjoni ta' klikka li tmexxi l-partit, l-arroganza u n-nuqqas ta' deċiżjonijiet li ttieħdu fil-Parlament fost oħrajn. Żbalji u rakkomandazzjonijiet li kienu injorati u ripetuti fl-aħħar kampanja elettorali. Wieħed mill-awturi tar-rapport tat-telfa fl-2008, Simon Merċieqa, innota kif b'din l-attitudni telfa oħra l-Partit Nazzjonalista kienet evidenti. U stqar li meta partit ikabbar id-distak meta jkun fl-oppożizzjoni, ir-raġuni tat-telfa hija evidenti. Dik illi il-kap u l-amministrazzjoni tiegħu ħadmu ħażin. Minkejja dan xorta sostna li r-rapport tat-telfa xorta kellu jsir.